Dal-għadu kien hemm protesta qawwija l-Pitkalija. L-ewwel reazzjoni tiegħek x'inhi? Il-pitkalija llum iffunzjona b'mod normali għal raġuni waħda li hemm 15 il-pitkal, 8 minnhom diġà lestew il-proċeduri kollha meħtieġa, dawna skaditilhom il-liċenzja f'Diċembru li għadda, aħna tanjhom 3 xhur ċans biex jikkonformaw mal-liġi u l-obbligu tal-liġi li jkollhom mwarbin fil-bank mad-dipartiment ammont ta' 10% biex jitħallsu l-bdiewa fil-ħin. U ħafna mill-pitkala nistgħu ngħidu li addrexxew mal-liġi. Kien hemm oħrajn li protestaw u pretendew li wara issa l-iskadenza tal-liċenzja jidħlu mingħajr liċenzja. Iktar minn hekk ukoll il-liċenzja tobbliga wkoll id-dritt li għandhom fuq l-art jiġi terminat minnu fih jekk il-liċenzja ma tiġi mġedda. U allura ħadna l-passi meħtieġa biex dawk il-pitkala li ma kinux konformi mal-liġi ma jkunux jistgħu jidħlu. Però llum nassigurak li bdiewa daħlu normali, daħlu bil-bija, il-bija nħattet, il-xiri mar b'mod normali wkoll u anke permezz tal-FCCS, il-Kooperativa ta' Bdiewa. U l-pitkala kollha x-xogħol mexa normalment. Però huma qegħdin jgħidu l-pitkala li jitkellmu magħhom dal-għodu illi huma qatt ma kienu qabel mitluba li jagħtu xi tip ta' garanzija bankarja. Allura jekk kienet tifforma parti mill-liċenzja qabel, il għaliex issa qed ikun impost fuqhom l-obbligu ta' liċenzja bankarja. Jon ir-realtajiet kienu li kellek bank hemmhekk li kien hemm bank kummerċjali li iddeċida li jitlaq għaliex ħassu skopert minn numru ta' pitkala li ma kinux qegħdin iħallsu l-obbligi tagħhom lill-bidwi. Allura meta telaq il-bank inti kelli tkollok sistema li tkun trasparenti. Aħna l-intenzjoni tagħna kienet li jkun hemm sistema trasparenti u nassiguraw lill bidwi li qed jaħdem l-alqa tiegħu jitħallas għall-inqas fi żmien stupulat u daħħalna din is-sistema. Inkella ma nistgħux inħallu sistema fejn inti timmiżappropja l-fondi tal-bidwi biex tużomma xi ħaġa oħra. Ma taħsibx però li huwa PC bes ħafna fuq il-pitkala meta inti qiegħed titlobhom garanzija mhux fuq il-qlieħ tagħhom, però fuq il-beħ. Ġifieri daw illum tkellmu magħna u semmew eluf kbar li jridu jpoġġu li prattikament mhuwiex possibbli. Nassigurak li min għandu eluf kbar ta' garanzija sintendi li għandu turnover ta' miljuni fuq transaction li jagħmel. Min għandu ovvjament eluf żgħar sinjal li għandu ftit inqas transazzjonijiet. Però dik il-garanzija qiegħda hemm biex tissalvagwardja l-interess li jkun hemm transazzjonijiet. Il-pitkal li tiġbor il-flus mingħand ix-xerrej. Ma jistax inti x-xerrej tgħidlu ma nafux għax dan inti qed titbiegħlu prodott li mhux tiegħek huwa tal-bidwi. Però sintendi nassigurak li ħafna mill-pitkala tiġa qed jaħdmu b'din is-sistema ma kien hemm l-ebda problema, il-ħlasijiet qed isiru normali u allura aħna l-indiment li tiffunzjona pitkalija minn naħa tal-gvern m'għandniex problema. Però kif tikkummenta dwar il-fatt li kienu biss 7 pitkala lillum daħlu minn total ta' madwar 16. Ġifieri il-maġġoranza naħseb li mhix tieħu l-istess pożizzjoni tagħkom mhux hekk? Però Dion tifhem ukoll il-gvern preċedenti wkoll prova jagħmel xi ħaġa ma wasalx. Aħna minn naħa tagħna women business ma nistgħux aħna ma niddefendux l-interessi tal-bdiewa f'dan ir-rigward. L-interessi tal-pitkala? Nimmaġina wkoll li hemm ukoll bil komuni anke bejn żewġ naħat politiċi fuq din. Ma stajtux sibdu soluzzjoni però ġifieri flok timponuha. Li inti ma tistax tħalli li pitkal jimmiżappropja l-fondi tal-bidwi. Allura tikollok sistema in place, just in case ikun hemm xi ħadd li imur lura fil-pagamenti tidħol il-garanzija. Dan mhux qed noħdulhom il-flus, dan qed ngħidulhom fadlu ftit flus fil-bank biex hekk inti jkollok problemi ma raħħala inti tagħmel il-garanzija, jkollok il-garanzija in place. Aħna mhux qegħdin nieħdu mit-turnover tagħhom l-ammont, dan qed inżommulhom il-bank, qegħdin infadlin biex jintużaw għal meta jiġu bżonnhom jew inkella jkollok każ ta' problemi serji fil-proċess. Mhux korrett li l-avukat jew anke l-rappreżentant tagħhom jgħid li qed noħdulhom xi flus. L-aħħar punt, huma protestaw ukoll dwar il-fatt illi x-sheds li għandhom mikrijin għandhom illum intużaw u da rajna ħahna x'konna hemmhekk minn persuni oħrajn. Ir-reazzjoni tiegħek ukoll. Hija preżenzjoni oħra li hija rajna qudiemna ġifieri verità. Iva, però wieħed irid jifhem li din liċenzja tagħhom skadit. Dawn qegħdin illegali. Ġifieri llum they are out prattikament, they are out. Għaliex ma jridux iġeddu. Aħna ovvjament miftuħin għal. Qed nitkellmu fuq madwar 40 familja. Ġifieri nistgħu nħalluhom barra.
Għandhom il-familja. Mom li ġeddu l-Dipartiment l-Istil għalhom il-liċenzja, però ma jistawx jiksru l-liġu jipretendu li jidħlu minn liċenzja. F'każ li ma Once jsirx hekk, li ġiet terminata il-liċenzja fil-kuntratt tal-kirja tal-istol għandek miktub li jrid ikollok il-liċenzja in place, inkella l-kirja ta' sekk huma ma jridux iġeddu liċenzja, ovvjament il-preżenzjoni li għandhom fuq l-art tagħhom qed taqgħu wkoll qed jintilfu. Imma finalment xejn ma jżommhom milli jittempraw mal-liġi u jagħmlu l-garanzija bankarja u noħorġulhom il-liċenzja normali.